L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia sab li d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ħati ta' ksur ta' privileġġ lampanti fil-konfront ta' Joseph Muscat. Jason Azzopardi kien allega li Dr. Muscat kellu informazzjoni li hemm pjan biex tinqatel Daphne Caruana Galizia u għaldaqstant sejjaħ l-elezzjoni ġenerali qabel. Fis-seduta parlamentari tal-erba li għaddiet, Joseph Muscat ressaq ksur ta' privileġġ u qal li l-aġir ta' Jason Azzopardi kien gidba inġurjuża u malafamanti fil-konfront tiegħu li minn barra li ċaħadha bil-qawwa kollha hija bla bażi. Dr. Muscat kien qal li huwa l-unika Prim Ministru li taħtu ssolva każ maġġuri ta' qtil. Hekk kif tar ruling li speaker staqsa lil Jason Azzopardi jekk hux se jirtira l-kliem li qal, iżda huwa qam u saħaq li mhux se jirtira l-kliem. Fin-nuqqas allura li fil-fatt ma rtirax l-Onorevoli Jason Azzopardi li tira l-kliem, is-sedja mhux se jkollha l-ebda għażla ħlief li ssib l-Onorevoli Jason Azzopardi ħati prima faċi ta' ksur ta' privileġġ fil-konfront tal-Onorevoli Joseph Muscat u għaldaqstant tirreferi l-każ lill-Kumitat Permanenti dwar il-Privileġġi. L-Speaker tal-Parlament kellem dwar il-lingwaġġ li uża Jason Azzopardi. Good temper and moderation are the characteristics of parliamentary language. Is-sedja tara li l-lingwaġġ li uża f'din l-istanza l-Onorevoli Jason Azzopardi ċertament ma kienx karatterizzat la minn good temper u lanqas minn moderation. Fit-tmiem li ta' deċiżjoni l-Speaker għamel appell importanti. F'dan l-istadju s-sedja wkoll tħoss u nerġa' nagħmel l-appell kif diversi drabi għamilt sabiex kull membru ta' dil-Kamra ikun meqjus fi kliemu u dejjem jimposta d-diskors tiegħu b'attenzjoni sabiex ma joħloqx la malintis u war minn hekk jattribuxxi intenzjoni ħżiena fil-konfront ta' membri parlamentari sħabu ġod il-Kamra. Intant b'reazzjoni għal dan, id-Deputat Laburista Joseph Muscat saħaq li l-programm elettorali tal-Gvern jinkludi riforma tal-privileġġ parlamentari u tneħħija tal-immunità. Fil-waqt li qal li diġà sar xogħol estensiv fuq din il-proposta, huwa konvint li se jkompli jitwettaq il-programm li ġie elett il-Gvern fuqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.